Il-Gvern se jkun qed jonfoq kważi $500,000 ieħor fl-iskejjel. Iżda dan l-investiment se jkun fi klassijiet containers. Ikkonferma dan il-Ministru tal-Edukazzjoni nnifsu fi tweġiba għal mistoqsija li għamillu d-Deputat Nazzjonalista Chris Said fil-Parlament. Fil-fatt, Owen Bonnici qal li se jintefqu €466,000 sabiex jitpoġġew aktar klassijiet prefabricated fil-Kulleġġ San Nikola fir-Rabat u fil-Kulleġġ San Thomas More fiż-Żejtun. F'kull skola se jitpoġġew 8 containers. Dan ifisser li l-Gvern qed ikompli jonfoq aktar flus fi strutturi temporanji li eventwalment jispiċċaw fix-xejn minflok jinvesti f'bini ta' skejjel ġodda li jservu għal 20 ta' snin. Il-Gvern issa ilu snin juża din l-istrateġija hekk kif in-numru ta' studenti kien dejjem qed jikber u ma kienx hemm pjana żieda fiċ-ċifri. Għaldaqstant dan it-tip ta' strutturi temporani bdew jitpoġġew fatt ta' btieħi u spazji oħra li suppost jintużaw għal skop rikreattiv tal-istudenti li iżda minflok imtlew bil-containers. Mhux magħrufa ċifra preċiża li ntefqet sa issa fuq dawn il-klassijiet containers li żguru li l-Ministeru tal-Edukazzjoni qed jonfoq miljuni fi strutturi li qed jieħdu post skejjel tal-ġebel.